Ir-raġel tat-tiben. Ilu ħafna imma għadni niftakar sew. Għax l-istejjer ta' meta tkun żgħir ġieli tiftakarhom meta tikber ukoll jekk ikunu għaddew ħafna snin. Dan ifisser li meta tkun żgħir għandek tagħmel affarijiet tajbin biex meta tikber ma tiddejjaqx meta tiftakar fihom u la jkunu ħwejjeġ sbieħ tifraħ li tkun għamilthom. Xi drabi inkun qisni qed nara film, il-film tal-istejjer tiegħi. Meta għamilt l-ewwel tqarbina, meta għamilt il-griżma tal-isqof u kemm kont inħobb nilgħab fil-playground. Il-ħbieb ukoll niftakarhom u qatt ma ninsa lil papa u lil mama tiegħi li żgur marru l-ġenna daqskemm kienu jieħdu ħsiebi. Lanqas ma ninsa lil dawk li għallmuni l-ewwel tal-bit tiegħi. Mill-istejjer li jiġuni f'moħħi se nsemmilkom din. Darba meta ma kenni skola mort dawra bil-karozza mal-papà. Waqafna ħdejn għalqa fejn kien hemm wieħed raġel qed jaħdem il-ħamrija. Il-papà beda jitkellem miegħu. Imma jiena kont moħħi f'raġel ieħor li kien fin-nofs tal-għalqa. Dan ir-raġel ma ġiex ħdejna biex ikellimna. Ma tax kasna għax ma kienx raġel ta' veru, kien raġel tat-tiben, jiċċaqlaq l-hawn u l-hemm mar-riħ. Meta r-raġel tal-għalqa rani nħares lejn ir-raġel tat-tiben qalli dak inqiegħdu fin-nofs tal-għalqa biex ma jħallix la safar li jiġu jieklu ż-żerriegħa li nkun tfajt fil-ħamrija. Imma qiegħed hemm għal xejn, għax la safar fitti jibżgħu ftit imbagħad jerġgħu jiġu. U veru għax sakemm konna hemm lir-raġel tat-tiben ma rajtux ikeċċi la safar. Kienu jduru miegħu jitilgħu fuq il-kappell kbir li kellu f'rasu, tat-tiben ukoll, jimxu ma' jdejh li kienu miftuħin naħa oħra u miskin jigdmuh ukoll. Ma kinux jibżgħu minnu u lanqas jien ma bżajt minnu għax ir-raġel ħadni ħdejh biex narah aħjar. It-tagħlima tal-istorja. La safar huma fitti li kien ta' veru kienu jdejquh lir-raġel tat-tiben. Huma fitti bħalma ġieli kont jien xi drabi meta nkun irrid xi ħaġa bil-fors. Kont nibki għaliha, indejjaq lil mama u lil kull min jarani nibki. Forsi ma kontx ninduna li l-mama mhux dejjem tista' tagħmel dak li rrid jien. Irrid ngħid sorry lill-mama u li żgur tismani mill-ġenna. Ngħidilha sorry ta' kull meta kont niffitta għal xi ħaġa u nitlob lil Ġesu biex lilkom it-tfal iħallikom tindunaw meta tkunu qiskom la safar li ffittaw lir-raġel tat-tiben.